Il-Partit Nazzjonalista qed jaħdem fuq proposti konkreti biex jaċċerta li jsaħħaħ ir-raba' pilastru tad-demokrazija. Hekk saħaq il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt laqgħa mal-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin li saret fid-Dar Ċentrali. Bernard Grech faħħar il-ħidma tal-ġurnalisti fejn saħaq li dan l-rwol tant importanti jistħoqlu ħafna rispett u stqar li fih dan il-clusters il-Partit Nazzjonalista qed jaħdem fuq proposti li direttament jolqtu lill-ġurnalisti. Kien hawnhekk fejn il-kap tal-Partit Nazzjonalista stieden lill-IGM biex jippreżenta lista ta' proposti li jixtiequ jkunu implementati biex il-Partit Nazzjonalista jkun jista' jiddiskuti u jinkludi fil-politika tiegħu. Min-naħa tiegħu il-President tal-IGM Matthew Xwiereb saħaq li xogħol l-istitut huwa li jipproteġi lill-ġurnalisti. Xwiereb li kien akkumpanjat minn membri tal-Kunsill tal-IGM tkellem dwar numru ta' kwistjonijiet li xtaq li jiġu diskussi waqt din il-laqgħa. Fil-fatt l-IGM iddiskuta l-lotja ta' darba lill gvern lill-kumpaniji tal-medja waqt il-pandemija fejn qalu li jixtiequ li din l-lotja tibqa' tingħata kull sena sabiex il-ħaddiema fil-qasam tal-medja u l-ġurnaliżmu jibqgħu jkunu sostnuti. L-IGM spjegaw li l-gvern ma jidhirx li jrid li din lotja tingħata filwaqt li Bernard Grech spjega li l-Partit Nazzjonalista jaqbel b'mod sħiħ li l-medja għandha tingħata aktar għajnuna finanzjarja. Waqt din il-laqgħa, il-President tal-IGM spjega li jinbeda proċess biex l-istitut isir union u tkellem ukoll dwar it-taħriġ li joffri l-IGM lill-ġurnalisti. Kienet diskussa wkoll il-pożizzjoni tal-partit dwar il-liġi tal-islap, liġi li kemm l-IGM u anke l-Partit Nazzjonalista qed isegwu mill-qrib. Matthew Xwiereb tkellem ukoll dwar il-proposta tal-IGM biex jieħu kontroll tal-ħruġ ta' press cards għal ġurnalisti li jkunu rikonoxxuti madwar id-dinja kollha u mhux biss f'attivitajiet tal-awtoritajiet Maltin. Jakkumpanjaw lil kap tal-Partit Nazzjonalista din il-laqgħa kien hemm id-deputat Joe Ellis u l-kandidat tal-elezzjoni ġenerali Emma Portelli Bonnici. Preżenti mill-Kunsill tal-IGM flimkien mal-President kien hemm Mario Schiavone, Kurt Sansone u Cristina Majra.